L-akkwati ta' Paċeville f'San Ġiljan reġgħu raw ġlieda oħra kbira. It-tieni waħda f'temp ta' 24 siegħa. Ġlied bla rażan li fihom qed jintużaw skieken, fliexken ta' ħġieġ u saħħansitra anke xwabel. L-aħħar każ isseħħ fil-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba' fejn għal-ħabta tal-10:09 ta' filgħaxija raġel Spanjol daħal fi stabbiliment fi triq Wilġa kantuniera ma' triq Dragonara u beda jaggredixxi lin-nies preżenti. Appena bdiet il-kommozzjoni, il-pulizija kienu informati b'dak li kienet jiġri u flimkien ma' Rapid Intervention Unit marru minni fih fil-post. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li l-Ispanjol daħal fl-istabbiliment qabad sikkina u fl-ixkun tal-ħġieġ li kienu fuq mejda u beda jaggredixxi lin-nies li kien hemm ġewwa. Ftit wara waslu l-pulizija iżda kif kienu se jarrestawh huwa ma kooperax u ma ebda ordni tal-uffiċjali tant li kien aggressiv fil-konfront tagħhom. Minħabba fekk il-pulizija kellha tuża it-taser sabiex ir-raġel jiġi kontrollat u mrażżan wara li ġie arrestat u ttieħed l-isptar Mater Dei għall-osservazzjoni. Fil-post isseħħ tim mediku sabiex jassisti 3 persuni, raġel mill-Iżvizzera u 2 tirġiel Taljani li sofrew ġrieħi kawża ta' daqqiet bis-sikkina u l-fliexkun. Huma ttieħdu l-isptar Mater Dei għall-kura fejn aktar tard ir-raġel mill-Iżvizzera ġie ċertifikat li weġġa gravi filwaqt li t-Taljani sofrew ġrieħi ħfief. Aktar tard kif is-sitwazzjoni fl-istabbilimenti kalmat setgħu jsiru iktar investigazzjonijiet fejn irriżulta li qabel daħal fil-post imsemmi l-aggressur għamel ukoll ħsara fuq karozza ta' tip Ford li kienet tinstaq minn Pakistan ta' 28 sena. Sa issa għadha mhix magħrufa ir-raġuni li waslet għal din l-aggressjoni jew jekk ir-raġel kienx provokat minn xi ħadd. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Leonard Caruana li ordna li ssir inkjesta u ħatar diversi esperti sabiex jassistuh. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija mid-Distrett ta' San Ġiljan għadhom għaddejjin. Dawn l-investigazzjonijiet għaddejjin waqt li l-investigazzjonijiet fuq każ li seħħ fil-lejl ta' qabel ukoll għadhom mhux konklużi. Da wara li diversi persuni spiċċaw l-isptar wara ġlieda kbira li seħħet f'Paċeville fis-sijat bikrin ta' 2 filgħodu. Każ li żviluppa fi triq San George għal ħabta tal-4:15 fejn waqt il-ġlieda intużat xabla u oġġett tal-ħġieġ. Il-persuni feruti f'dan il-każ kienu Libjan ta' 36 sena, Iranjan ta' 24 sena, Ingliż ta' 28 sena u raġel ieħor li dettalji dwaru ma natawx. Dan fil-waqt li 5 barranin oħra qegħdin jassistu lill-pulizija fl-investigazzjonijiet li għadhom għaddejjin. Il-Maġistrat tal-Assa Elaine Merċi ħatret inkjesta dwar dan il-każ. Dawn iż-żewġ każijiet f'Paċeville li seħħew bejn it-2 u 3 jiżdiedu mas-sensiela ta' inċidenti iżgħar li b'mod regolari qed iseħħu f'dawn l-akkwati ta' San Ġiljan.